Merba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm tagħna Għaj l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal se ngħidilkom storja li ġejja mill-Indja. L-istorja jisimha Minu tassew ir-re tal-ġungla. Mela ħin l-istorja tfal, inħarsu u nisimgħu. Proset. Milla darba waħda fil-ġungla tal-Indja, l-annimali kienu kollha mistriħin fuq il-ħaxix għall-arja friska, kollha jaħslu id-dwiefer, kienu jidhru vera kuntenti. Jiena naħseb illi kienu jidhru kuntenti għax kollha kienu żaqhom mimlija. Iċ-ċerva kienet qed tħares lejl il-jum u fil-ħin u l-waqt qaltlu: il-jun, u x'inti r-re tagħna, u x'inti r-re tal-ġungla. L-jun kien qiegħed ingħadda fid-dwiefer. Ma nafx hekk hux hekk tassew. Ara, ħa ngħidilkom storja, u mbagħad niddeċiedu flimkien hekk hux vera li l-jun huwa r-re tal-ġungla. U bekk l-jun beda bir-rakkont tiegħu. Darba waħda fil-ġungla tal-Afrika kien hemm leopard illi kien joqtol annimali bla doċċ. Kien jiekol minn kollox, sriep, kukkudrilli, il-junfanti, kien jiekol fil-għodu għax jgħid il-kolazzjon. Kien jiekol fil-ħin tal-10, kien jgħid biex jitrejjaq ftit. Kien jiekol fl-ofsinar għax l-ofsinar. Kien jiekol fil-ħin tal-erba għax il-ħin tal-erba. Jiekol fil-għaxija għax ma jridx jorqod bistonku vojt. L-annimali li kienu qed jinqatlu kienu dawk l-annimali li jagħmlu ħafna u ħafna ġid fil-foresta. L-annimali li kienu jgħixu fuq il-ħaxix kważi kienu spiċċaw. Bekk il-ħaxix beda tgħila bla doċċ. Il-foresta bdiet titraskura. L-annimali jonqsu. Iva, il-ġungla kienet qiegħda tmut. Il-leopard kien jiekol iktar milli jiflaħ. Meta jiġba jiekol minn dak il-laħam, kien jaqbdu bisnienu u jdendlu ma' xi ħaxix li kien jikber. Intina li ma bħala, dubbin ġej minn kull imkien. Xejn, il-foresta kienet qiegħda tmut. L-junfant beda jinkwieta, mhux hu biss, iżda l-annimali kollha. Bekk ftehmu illi ġurnata waħda meta tkun nieżla x-xita kellhom jintaqgħu biex jagħmlu laqgħa. Waslet ġurnata meta kienet ħafna xita nieżla, x-xita nieżla biqliel, nieżla. Kollha ftakru, kollha ntaqgħu biex jiddiskutu naqra x'seta' jsir. Intaqgħu fil-ġurnata tax-xita għax bl-arja kollha li kellu, il-leopard kien jibża mill-ilma u meta kienet tkun ix-xita ma kienx joħroġ. Kollha kellhom xi proposta, imma l-aħjar waħda kienet tal-junfant. M'għoġbitx lil kulħadd, imma m'hemmx tagħmel, la kienet waħda li tista' ssalva l-ġungla. Iva, kulħadd aċċetta. Mela stennew illi kienet tkun ġurnata b'nazzi. Ħarġet ix-xemx u l-annimali sejħu lil-leopard biex imur għall-laqgħa. Leopard! Leopard! Kulħadd beda jgħajjad leopard. U l-leopard resaq fejn l-annimali kollha. Jielaq u jaħseb lil min se jaħtaf biex jiekol. L-junfant kelmu: ħares, inti qed toqtol u tiekol annimali bla doċċ. Inti qed teqret il-ġungla kollha. Ara x'inhu jiġri.
dawk l-annimali li jgħixu fuq il-ħaxix kważi kiltom kollha. Lanqas qed ilaħqu l-ħaxix tela qed jaqret is-siġar. Jaħasra dawk li kienu jdakru l-fjuri kollox spiċċa għax inti qed tiekol kollox u teqret kollox. Ma jistax ikun dak li inti ma tikolx tħallih imdendel mal-ħaxix, l-intina li hawn id-bieben ġejjin minn kull imkien. Le, int ma tistax teqret il-ġungla. U l-leopard kollu għarja għallu jien x'jimpurtani minn dan kollu li qiegħed tajt, jien inħares lejkom u naħseb lil min se niekol minnkom qiegħed. Ara, ismani, għallu lill-Junfant, aħna ftemna illi kollha kemm aħna se nieħdu qasba kull filgħodu. Se jkun hawn ħafna qasab ta' kull tip ta' kull daqs. Iżda min minna jieħu l-iqsar qasba irid jiġi għandek biex inti tieklu. X'taħseb? Bekk l-ikel jiġi għandek. Almenu jittiekel annimal wieħed u l-ġungla tkun tista' ssalva. Ħares, jekk il-ġungla ssalva għalina, issalva għalik ukoll. Inti drajt hawn f'din il-ġungla u taf sew x'hawn, imma jekk ikollok tmur ġo ġungla oħra, x'taħseb? M'oġbitux il-leopard, kellu raġun lill-Junfant, kien jippreferi jibqa' hemmhekk ġo dik il-ġungla. Tajjeb, imma nagħmlilkom żewġ kundizzjonijiet. Għajdli, għallu lill-Junfant. Minflok annimal wieħed, iridu jiġu tlieta. Tlieta? Iva, tlieta. Wieħed biex niekol, l-ieħor biex jaħsilni, għax wara li niekol inkun irrid ninħasel, u l-ieħor biex jgħid l-istorja, jew jkantali, jew m'għandix dritt nisma' storja jew lil min ikantali. Le, tajjeb ukoll. U t-tieni kundizzjoni? It-tieni kundizzjoni hija illi dak l-annimal li jieħu l-iqsar qasba irid jiġi mal-ofsinhar preċiż. Tajjeb għallu lill-Junfant u bekk ftehmu. Mela l-għada wasal, lill-Junfant żamm il-qasab kollu. Ħafna qasab. Ta' kull daqs. L-annimali bix-xorti tagħhom kollha ħadu qasba minant lill-Junfant. U l-iqsar ġiet għand ix-xadina. Ix-xadina besat u kbiet. Max-xadina kellu jmur il-panda l-aħmar biex ikun jista' jaħsel lill-leopard. U magħhom kellu jmur il-pengalin. Il-pengalin huwa dak l-annimal li jkollu ħafna qoxra fuq daru b'dembu twil u jaħasra jħaffer u jqalleb il-ħamrija illi huwa veru bżonjuż għall-ġungla. Anka lil dawk kien jiekol, kollox kien jiekol lill-leopard. Selmu lil sħabhom u kollha marru għand il-leopard taħt is-siġra li qallhom hu. Taħt dik is-siġra li tagħmel dak il-frott. Kien xi darba tagħmel frott? Laqqas baqgħet? Jekk laqqas fjuri ma kienu qegħdin jitilgħu għax kollox kien qed jinqarat bil-ħaxix ħażin. Insomma, kellhom jintaqgħu taħt is-siġra. Lil min se niekol? Qal il-leopard. Ix-xadin qallu,
Lili, jiena kelli l-iqsar qasba. Daqqa bideħ, bidwiefer, daħlu ġol-ġilda tiegħu u kielu. Il-panda l-aħmar kien imwerwer, imma ġab ftit ilma mixmara u beda jaħsillu dak l-araq jinten minn taħt qabtu u arku arka. Il-pandalin beda jgħidlu l-istorja. Għaddiet il-ġurnata, l-ikla saret, kulħadd straħ u waslet il-ġurnata ta' wara. Proset. Mela din id-darba l-iqsar qasba ġiet għand il-papra. Mal-papra kellu jmur lill-junfant. U mal-junfant kellu jmur lanqas temnu il-Pangolin reġa'. Ħadu ħsieb illi mat-tokki tal-ofsinar jkunu qegħdin hemm. Il-leopard jistenna taħt dik is-siġra li l-min se niekol. Il-papra qaltlu lili. Ma kienx kuntent għax l-ekla kienet żgħira, ma lill-junfant qallu il-ftehim sar. Jekk l-iqsar qasba ġeħamt il-papra, l-papra se tiekol. Jien se naħslek u l-Pangolin se jerġa' jgħidlek l-istorja. Qabat lill-papra, laqas kellu għalfejn jitija daqqa, dritt daħħal id-dwiefer ġo fiha. Neħħa r-rix minn ħalqu u qatt kwiet. Lill-junfant b'dak l-imnieħer twil ġabar l-ilma minn ġo xmara u ħasal ħasla lill-leopard. Il-Pangolin id-darba beda jkanta. It-tieni ġurnata għaddiet. Kulħadd jibża minn ġurnata għall-oħra. Iżda waslet it-tielet ġurnata. Din id-darba l-iqsar qasba ġiet għand il-loris. Il-loris huwa annimal li jiġbaħ ħafna lix-xadina. B'dem b'widnejh osra bla demb, għajnejh kbar kbar u jdejh ikunu twal twal u twal. Iżda il-loris huwa annimal ta' bil-lejl u x-xemx tagħmillu ħafna ħsara. Ma ħanifqu hawnna lissa u naraw min iktar kellu jmur mal-loris. It-tieni l-iqsar qasba ġiet għand il-kukkudrill u l-oħra ġiet għand is-serb. Serb daqsix. Il-kukkudrill u s-serb ftehmu li jgħumu u jinżlu minn ġo xmara. Miskejn il-loris kien imwerwer. Dak id-dawl, dik ix-xemx fajneħ, xuġieħ, beda jaħbat maw, jaħbat lem, lanqas kien jaf fejn qiegħed jimxi. Vera kienet ibati. Kreatura ta' bil-lejl f'dik ix-xemx taqlel ġrieden. Poġġa jdejh waħda fuq l-oħra u induna illi kif għamel hekk ix-xemx ma kinitx tweġġalu għajnejh. Imma nduna wkoll illi x-xemx kienet preċiż fuqu. U xi jfisser li x-xemx kienet preċiż fuqu? X'waħda din kien l-ofsinar u kien għadu ma wasalx fejn il-leopard. Miskin ħaffef kemm felaħ sa ma wasal. Dmuħ nieżel minn għajnejh. Fejnhom sħabi? Fejnu l-kukkudrill u fejnu s-serb? Il-kukkudrill kiltu. Is-serb kiltu wkoll. Għax int ma ġejtx fl-ofsinar u issa se niekol lilek ukoll. Isma' naqra, għax jien annimal ta' bil-lejl
u tajċ kemm ħaqritni x-xemx u fixkilni wkoll il-leopard l-ieħor. Il-leopard l-ieħor? X'inti tajt? Leopard jimbissaw għax jien kilt lil kulħadd. Le ta' hemm leopard ieħor għax waqaft inkellmu. Staqsini fejn kont sejjer. U għetlu li ġejt għandek. Għax minħabba li qed tiekol lil kulħadd ilħaqna dal-kompromess. Tajċ kemm daħaq bik ta' beda jgħid. Proset, reta sew, mela mhux hekk l-ikel imur għandu flokku jmur jaqbad l-ikel. Irrid min jaħslu wkoll u jisma' l-istorja u tajt mhux hekk jien ir-re tal-ġungla. Eħe, hekk qallek. U fejn rajtu lil dan? Hemm kien qiegħed fejn l-ar illi minnu tgħaddi xmara. Inti taħseb li għadu hemm? Iva, hemm għadu tas kaman frisk. Mela hija miegħi ħankellmu naqra jien lil dan. U l-Loris ħall il-leopard miegħu. Hemm kien hemm mar daqsix. U vera l-arja kienet friska hemm ġew. Il-leopard iddawwa l-isfel għax il-Loris b'dawk il-idej twal għamillu hekk. Jiġifieri qiegħed hemm isfel. Daqsix fih. Arah. Beda jgħid il-leopard. Ma kull ċaqliqa tal-leopard hekk beda jagħmel il-leopard l-ieħor. Hekk jolli jdejh, hekk iberra għajnejh, iberra għajnejh. Jekk juri rabja, l-ieħor juri r-rabja. Jien nagħmililu, jien qiegħed fil-vantaġġ, għax jien qiegħed hawn fuq u dak qiegħed hemm isfel. Ja baħnan li kien lanqas induna li dak il-leopard li kien qiegħed jara kien ir-rifless tiegħu stess fi xmara. Mela lesta biex jattakka lill-leopard. Huma 3, 1, 2, 3. Qabes għalih ċuf l-matar ma kullimkien. Jod, Loris, ma nafx nom. U hekk il-leopard iriq. Il-Loris feraħ għax ħelsa minnu u mar ġirja jgħid lil sħabu miskin jgħid jgħineh għax ix-xemx kienet għadha fl-aqwa tagħha. Sħabi, araw x'ġara u qallhom l-istorja. Kemm ferħu l-annimali l-oħra, kemm feraħ lill-junfant. Iddispjaċihom ħafna għax-xadin, għall-kukkudrill, għas-serp, iva ddispjaċihom ħafna. Imma għalmenu issa kien ġej kollox għan-normal. Dawk l-annimali li jieklu l-ħaxix kienu se jieklu l-ħaxix. Dawk l-insetti li jdakru kienu se jdakru. Dawk l-annimali żgħar li jħaffru u jqalbu l-ħamrija kienu se jqalbu l-ħamrija. Kienu se jikbru s-siġar ġodda. Il-ġungla kienet se salva. Imma għallhom liljun. Tiftakru hux illi l-istorja kien qiegħed jgħidha lill-annimali liljun fil-ġungla tal-Indja. Tiftakru? Min salva l-ġungla li kien hemm fl-Afrika? Liljun? Le,
kien il-loris, dak l-annimal b'widnejh qosra, b'għajnejh kbar, bidejh twal, dak l-annimal ta' bil-lejl. X'taħsbu intom? Taħsbu li l-loris huwa r-re tal-ġungla? Jiena naħseb illi l-aċċetta din l-Ljon. Naħseb li kellu raġun. Taħsbu bħali? Mela din kienet l-istorja tagħna illum, tfal. Nispera ħafna li oġbitkom l-istorja, sa ma nerġgħu nintaqgħu jiena Kristina insellmilkom.